Fl-ahhar siegħat żviluppat minn ġdid sitwazzjoni ta' l-ahhar fl-emergenza tal-isptar Mater Dei bi pazjenti fuq stretchers fil-kuruduri kif jiġdu dawn il-filmati li ixandar news fl-ahhar siegħat. Din is-sitwazzjoni waslet lill-Union Maltija tal-Infermiera u l-qwiebel hemm toħroġ direttivi lill membri taghha fid-dipartiment tal-emergenza. Iżda 24 siegħa wara li żviluppat din is-sitwazzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali għal mistoqsija ta' News il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ma kienx jaf jgħid kemm hemm pazjenti fuq stretchers fl-emerġenza. Jekk intix aware, jekk tafx kemm hemm numru ta' pazjenti fl-aħħar sigħat li spiċċaw fuq l-istrechers tal-kuruduri fl-isptar Mater Dei. Pazjenti bħalissa najnt ma tista' tkun taf u laqqas jien għax qegħdin hawn u kull sekonda jistgħu jitlu l-pazjenti. Ħudu paċenzja. Joe Cassar qal li ma jistax jagħti garanziji li mhux se jibqa' jkun hemm l-ahhar fl-isptar Mater Dei. Iżda ddikjara li l-gvern fil-qasam tas-Saħħa mixi fid-direzzjoni t-tajba u dak li qed ikun imwiegħed huwa kontinwazzjoni ta' dak li qed isir. Dak li qed nagħmlu huwa in the right direction. Dak li qed nipproponu fil-programm elettorali huwa kontinwazzjoni. Joe Cassar fisser bħala suċċess l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. L-istess kif fi kliemu huwa suċċess il-fatt li l-pazjenti li għandhom bżonn operazzjoni tal-katarretti qed jistennew inqas minn sena. Il-lista tal-katarretti illi bażikament m'għandniex iktar problema fiha għaliex 92% tan-nies qed jistennew katarrettja qed jistennew inqas minn sena li hija suċċess kbir. Mistoqsijiet jekk il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kienx żbaljat li bħala awtur tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2008 wieħed li jispiċċaw il-waiting list. Joe Cassar naqas milli jwieġeb. Irrispondejtek kif rid jiena. Grazzi. Sa dan it-tant Simon Busuttil indirizza l-istess konferenza tal-aħbarijiet qal li l-mediċini out of stock huma każijiet eċċezzjonali. Huwa minnu illi jkun hemm eċċezzjonijiet, każijiet eċċezzjonali fejn inti tmur u tinserta out of stock il-mediċina. Min tarif parlamentari jirriżulta li bejn l-2009 u l-2012 kien hemm 400 każ eċċezzjonali, hekk kif kien hemm 400 tip ta' mediċina out of stock.